Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Polonja Zbigniew Rau jinsab f'pajjiżna fl-okkażjoni tal-ftuħ ta' ambaxxata tal-Polonja f'Malta. L-ambaxxata tinsab f'Santa Venera. Wa kellu laqgħa bilaterali mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Il-Borg. Il-Ministru Borg qal li huwa persważ li r-relazzjonijiet diplomatiċi u kummerċjali bejn iż-żewġ pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea li ilhom il fuq minn 50 sena se jkomplu jissaħħu, speċjalment fit-turiżmu u fil-qasam tat-tagħlim tal-lingwa Ingliża. It is encouraging to see that our commercial exchanges have reached record levels of 275 million in the last 3 years and more than 114 million last year alone. L-invażjoni ta' Russja fl-Ukrajna kienet fost it-temi li ġew diskussi matul il-laqgħa u l-Ministru Pollak qal li pajjiżu se jkompli jkun ta' appoġġ għal-liġi internazzjonali fid-dawl tal-aggressjoni Russa. Intant il-Ministru Rau qal jħossu onorat li mill-2019 huwa l-ewwel Ministru Pollak bi żjara uffiċjali lejn pajjiżna u huwa kommess li jkompli jsaħħaħ il-kummerċ bejn iż-żewġ pajjiżi. Finalment il-Ministru Pollak ukoll faħħar ir-relazzjonijiet b'saħħithom bejn Malta u l-Polonja. I must happily note that our bilateral relations with Malta are excellent. Malta is well known in Poland as a tourist destination and Poles make up a third of the largest group of tourists visiting the country. Preżenti għat-taħdidiet kien hemm fost oħrajn l-Ambaxxatriċi ta' Malta l-Polonja, Marisa Farrugia. Intant il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Pollak kellu laqgħu wkoll mal-President ta' Malta George Vella. Il-President ferraħ lill-Ministru Rau għall-ftuħ uffiċjali tal-ambaxxata u qal li dan huwa avveniment importanti ieħor fir-relazzjonijiet bilaterali li jixpruna aktar tisħiħ ta' rabtiet diplomatiċi bejn iż-żewġ pajjiżi filwaqt li jippromovi l-ftehim reċiproku u jrawwem il-kooperazzjoni fl-oqsma ta' interess komuni.